Għal darbohra tnediet il-kampanja ambjentali Saving Our Blue bilha li titqajjem kuxjenza fuq l-impatt tal-iskart, partikolarment il-plastik li jintuża darba biss fuq l-ibħra li jsawru il-Kosta Maltija. Hija kampanja li tappella għal prattiki aktar sostenibbli. Il-kampanja din is-sena toffri wkoll esperjenza li wieħed jara żoni importanti tal-ħajja fil-baħar permezz tar-realtà virtwali. Barra minn hekk din il-kampanja tinkludi wkoll logħob edukattiv dwar l-iskart li jinsab fil-baħar u s-separazzjoni tal-iskart. F'sena madwar l-Ewropa mill-25 miljun tonnellata tal-iskart tal-ippakjar li jiġi ġenerat bejn 150,000 u 500,000 tonnellata jispiċċaw fil-baħar. Is-sena li għaddiet Malta kienet fost l-ewwel pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li projbixxiet prodotti tal-plastik li jintużaw darba biss. Waqt it-tnedija tal-kampanja, il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli ħeġġet lil pubbliku biex jagħmel il-parti tiegħu u juża prodotti aktar sostenibbli. Ġew installati wkoll belid bins għall-loqom tas-sigaretti fit-53 post f'diversi bajjiet. Kull kontenitur għandu mistoqsija b'tema ambjentali u żewġ tweġibiet. Il-pubbliku qed ikun imħeġġeġ jarmi l-loqom tas-sigaretti taħt it-tweġiba preferuta u bekk ikun qed jgħin biex inaqqas l-iskart fil-waqt li jipparteċipa fis-stħarriġ. Il-Ministru Mirjam Dalli semmit stħarriġ li sar bħala parti minn din il-kampanja. Sħarriġ li sar bħala parti minn din il-kampanja juri kif aktar nies qed ikunu aktar konxi dwar sorsi alternattivi għall plastik u aktar nies qed joqogħdu attenti dwar kif jiddisponu mill-plastik. Allura rridu nibnu fuq dan il-momentum. Individwi, negozji, NGOs u organizzazzjonijiet oħra li huma interessati jipparteċipaw f'din il-kampanja ambjentali jistgħu jikkuntattjaw lill-Ministeru għall-Ambjent fuq il-paġna ta' Facebook u ta' Instagram ta' Saving Our Blue. Il-logħbiet il-ġodda flimkien ma' informazzjoni dwar din il-kampanja jinsabu fuq il-website tal-kampanja. Għat-tnedija ta' Saving Our Blue pparteċipaw rappreżentanti minn Ambjent Malta, Project Green u Heritage Malta.